F'inizjattiva li ħal Kunsill Lokali tal-Imsida, it-tfal li attendu fl-iskel tal-Imsida ingħaqdu sabiex daħlu aktar fl-ispirtu tal-ġimgħa mqazza billi minflok kienu spettaturi kienu protagonisti f'purċissjoni li għamlu flimkien. Fil-fatt ir-reffija tad-disa' vari kienu ġejjin mill-Kulleġġ Santa Teresa Primarja Msida u mill-Iskola St. Francis tal-Imsida. Is-Sindku tal-Imsida Margaret Baldacchino Ċefaj stqarret li din l-inizjattiva ilha snin maħsuba biex issir realtà, iżda issa qiegħed jinħasad il-frott tagħha. Qabbadna persuna biex tagħmlilna l-vari u s-sena l-oħra kienna ħarġna l-ewwel setta vari, ġifieri dejjem kienet f'moħħna din l-attività. Dis-sena komplejna nżidu l-vari u fl-istess ħin għadna l-Iskola Primarja tal-Imsida ma l-Iskola ta' St. Francis li qiegħda ġol Imsida wkoll. Hija importanti għax hemm meta tara tfal tal-lokal qed irrawmu fihom it-tradizzjoni tagħna l-Maltin hija xi ħaġa naħseb hija xi ħaġa sabiħa. Fuq l-istedina tal-Kunsill Lokali attendit ukoll laqda Melita Banda San Ġusep tal-Imsida li daqqet marċi funebri li komplew idaħlu lil dawk preżenti fl-ispirtu tal-ġimgħa mqazza. Tkellimna mal-President dil-laqda mużikali li stqar li jinsab kuntent b'din l-inizjattiva għax minkejja li fl-Imsida m'hemmx purċissjoni tradizzjonali b'dan il-mod iż-żgħar tal-lokal xorta qegħdin jesperjenzaw il-purċissjoni tal-ġimgħa l-kbira. Kien ta' pjaċir għalina li naċċettaw għaliex aħna nħossu li dawn l-attivitajiet ikomplu ikabbru il-kultura reliġjuża fil-lokalità tagħna. Aħna m'għandniex vari tal-ġimgħa l-kbira, ma din hija inizjattiva tajba u għalkemm kif għadt diġà m'għandniex il-purċissjoni tal-ġimgħa l-kbira, ma norganizzaw diversi attivitajiet biex għall-inqas indaħħlu l-atmosfera ta' ġimgħa mqazza fl-Imsida.